Matul l-2013 kienu 8 delitti li seħħew f'pajjiżna. L-aktar wieħed li ġibet l-attenzjoni tal-pubbliku kien dak tal-omiċidju doppju li fih inqatlu Mario Camilleri magħruf bħala l-imnieħru u ibnu Mario. L-ewwel delitt li seħħ matul is-sena li għaddiet kien dak ta' Ronald Gallia ta' 65 sena minn Birkirkara. Fit-18 ta' frar Gallia kien inqatel b'tiri ta' pistola meta ħareġ mill-fabrika li tinsab fil-qasam industrijali ta' Ħalfar. Waqt li l-każ għadu għaddej taħt l-investigazzjoni tal-Pulizija, sal-lum għadu ħadd ma tressaq b'akkużi ta' qtil ta' Ronald Gallia. 3 xhur wara kien seħħ it-tieni delitt tas-sena, din id-darba Paul De Gabriele ta' 48 sena mill-Fgura inqatel minn 5 tiri ta' pistola fil-Marsa. Il-każ seħħ fil-31 ta' Mejju. Skont rapporti fil-mezzi ta' xandir jidher li jekk kif De Gabriele ħareġ mill-ħanut Sammy's Bar fil-Marsa fil-kumpanija ta' ħabib tiegħu u mexa lejn il-karozza tiegħu, il-qattil kien qed jimxi warajh mingħajr ma jagħti fil-għajn u meta De Gabriele daħal fil-karozza tiegħu spiċċa għala bosta tiri fuq il-post. Sal-lum għadu ħadd ma ttella l-qorti b'konnessjoni ma' dan id-delitt. Fit-19 ta' Ġunju jseħħ it-tielet delitt tas-sena 2013, din id-darba f'Għawdex. Il-vittma kien John Spiteri ta' 54 sena mir-Raba ta' Għawdex. Jidher li wara argument li Spiteri kellu ma' ċertu Gerald Gallia, dan tajru u għafġu bil-karozza. Il-każ seħħ fil-parkeġġ tal-Qbajjar f'Marsal Forn. Fuq dan il-każ Gerald Gallia ta' 63 sena minn Marsal Forn qed ikun akkużat bil-qtil ta' Spiteri. Jirriżulta li dakinhar John Spiteri kien qed ma' ibnu ta' 20 sena f'parkeġġ fil-Qbajjar, ingħatfu parti biex ikunu jistgħu jarmaw kiosk għas-sajf bħalma kienu jagħmlu ta' kull sena. Fin minnhom inqal argument u Spiteri u Gallia spiċċaw fl-idejn. Waqt il-ġlied bejniethom, Spiteri spiċċa jitajjar u jitaffeċ mill-karozza ta' Gallia. It-tnejn spiċċaw l-isptari bagħtu minn ġieħi gravi, bil-vittma Spiteri jitlef ħajtu ftit sigħat wara li daħal fl-isptar. Wieħed mid-delitti li l-aktar li xokja nies kien dak li seħħ fit-18 ta' Lulju. Mario Camilleri magħruf bħala l-imnieħru ta' 51 sena mis-swieqi u ibnu Mario Camilleri ta' 21 sena instabu mitfunin falqa fil-qajjenza limiti ta' Birżebbuġa. Għadu mhux magħruf eżatt xi kawża l-mewt tal-missier jekk hux minħabba attakk tal-qalb jew hux btir f'rasu. Fil-każ tal-iben Mario Camilleri kien stabilit li dan għala 34 daqqa ta' sikkina u nqatel b'żewġ tiri f'rasu. Il-Pulizija resqu lil George Gallia u Jason Gallia b'akkużi ta' qtil. Jason Gallia huwa hu l-mara tal-imnieħru. Sa dan it-tant meta l-Pulizija kienet qed tagħmel tfittxijiet fl-għalqa fejn seħħ id-delitt, instabu f'dalijiet ta' katavru ieħor li wara kien ikkonfermat li kienu ta' Matthew Zara. Matthew Zara ta' 27 sena mill-Belt kien rapportat nieqes fil-15 ta' Wissu tas-sena 2012. Jason Gallia kien akkużat dwar dan il-każ ukoll. Akkużat ieħor huwa Ronald Arry. Minalqa f'Birżebbuġa għall-aħrax tal-Mellieħa. Fit-18 Ottubru nstab katavru fi stadju avvanzat ta' dekompożizzjoni propju fl-aħrax tal-Mellieħa. Kien stabilit li l-katavru kien ta' Pawlu Grek ta' 47 sena minn Naxxar. Grek kien ilu rrapportat nieqes mill-10 ta' Ottubru u nqatel b'daqqa waħda ta' sikkina qrib il-ħofra fejn instab. It-tmien vittma ta' delitt fl-2013 kien Joseph Caruana ta' 61 sena mill-Karkara. U nqatel kisaħu bieret mill-eks sieħeb ta' bintu fit-triq Leonardo fil-Karkara fis-27 ta' Ottubru. Caruana nqatel b'tiri ta' senter. Skont kif ġie rrapportat, bint Caruana Simon Caruana ta' 27 sena marret fir-residenza ta' Godwin Xikluna fil-Karkara fejn sa ftit ġimgħat qabel kienet qed tgħix. Simon u wlieda twasslu fuq il-post minn missiera Joseph Caruana. F'xi ħin inqal argument bejn il-koppja. Waħda mit-tfal tal-koppja x'inrat lil missiera b'senter marret tiġri għal nannuha. Xikluna spara mhux inqas minn żewġ tiri ta' senter fid-direzzjoni tal-anzjan hekk kif dan daħal biex jiddefendi lil bintu. Godwin Xikluna ta' 52 sena mill-Karkara huwa akkużat b'dan il-qtil.